Il-ħadd tajjeb. Illum 13 ta' Novembru, it-33 ħadd ta' żmien matul is-sena, nilqgħukom għal din il-quddiesa f'jum it-tifkira, immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna mill-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta. Jikkonċelebraw il-membri tal-Kapitlu Metropolitan li jagħtu servizz fil-Konkatedral.
Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, amen. Il-paċi ma'kom. Illum it-33 ħadd ta' matul is-sena iltqajna hawnhekk f'dan il-konkatedral flimkien mal-Eċċellenza tiegħu l-President ta' Malta, Sinjura Vella, l-Onorevoli Prim Ministru u Dr. Abela, l-Speaker tal-Kamra, il-imħalfin u l-Maġistrati, il-Ministri. I would like to greet members of the Diplomatic Corps. Thank you for your presence today. Biex infakru daw kollha li ħallew ħajjithom fl-istorja ta' pajjiżna biex pajjiżna jibqa' u jkun liberu, sovran u demokratiku. Aħna llum inselmu tant ġenerazzjonijiet li ħallew ħajjithom fil-konflitti li mhux bil-fors kienu konflitti motivati bil-ġustizzja. Ħafna drabi motivati mir-reba, mill-kilba l-poter, mill-inġustizzja u l-kefrija. Aħna nselmu l-vittmi innoċenti ta' dawn il-konflitti u niftakru wkoll li din il-pjaga għadha magħna. Din il-pjaga għadha magħna. Waħna llum qegħdin infakru l-dawk ta' qabilna, niftakru f'dawk li qegħdin mutu issa waqt li qegħdin hawnhekk aħna. U nitolbu mingħand Alla il-paċi li huwa don tiegħu. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin u billi ħallejt mirjieti. Tija tiegħi bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-ħat li l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġie. Irroddu lek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħid nubiet tad-dinja il-qatt tal-tana. Int li qiegħed fuq l-emin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Nitolbuk mulej Alla tagħna għatina li dejjem inġarbu l-ferħ tar-rabta tagħna miegħek.
Għax ilena sħiħ u bla tmiem jinsab fil-li dejjem naqdu lilek li minnek jiġina kull ġid. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li walla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Għalikom titla' x-xemx tal-ġustizzja. Qari mill-ktieb tal-profeta Malakija. Ara jiġi l-jum jaqbad qisu forn u l-kburin kollha u dawk kollha li jagħmlu il-ħażin ikunu tiben. U l-jum li ġej qatt jaħraqhom jgħid il-Mulej tal-eżerċiti. Hekk li ma jħallilhom la erq u lanqas fera. Imma għalikom li tibżgħu minn ismi titla' x-xemx tal-ġustizzja bis-salvazzjoni fuq ġwenħeha. Il-kelma tal-Mulej. Salm responsorjali. Il-Mulej li għamel ħaq mill-popli. Għannu l-Mulej bit-ċetra bil-ħlewa tal-għana, bit-trombi u bid-daq tat-trumbetti. U għajtu bil-ħer qudiem il-Mulej is-Sultan. Respons. Il-Mulej jagħmel ħaq mill-popli. Irriet il-baħar u kull ma fih. Id-dinja u kull ma jammara fiha. ċabċbu xmajjar idejhom. U l-muntanji flimkien jgħajtu bil-ferħ quddiem il-Mulej. Respons. Għax il-Mulej ġej biex jagħmel ħaq mill-art u jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja u mill-popli bis-sewwa. Respons. Il-Mulej jagħmel ħaq mill-popli. A reading from the second letter of St. Paul the Apostle to the Thessalonians. Brothers and sisters, you yourselves know how you ought to imitate us. We were not idle when we were with you, and we did not eat anyone's bread without paying for it. But with toil and labor we worked night and day, so that we might not burden any of you. This was not because we do not have that right, but in order to give you an example to imitate. For even when we were with you, we gave you this command: anyone unwilling to work should not eat. For we hear that some of you are living in idleness, mere busybodies, not doing any work. Now such persons we command and exhort in the Lord Jesus Christ to do their work quietly and to earn their own living. The word of the Lord. Thanks be to God. Għawu qalbkom u erfaw raskom, għax il-fidwa ta'kom hi fil-qrib.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien kien hemm xi wħud li bdew jgħidu fuq kemm it-tempju kien imżejjen b'ġebel sabiħ wotjiet. Iżda Ġesu qalilhom, kull ma qegħdin taraw għad jiġi żmien li ma jibqax ġebla fuq oħra minnu li ma tiġġarrafx. Huma staqsewh qalulu, Mallem, issa dan meta jiġri? U x'se jkun is-sinjal li dawn il-ħwejjeġ ikunu waslu biex iseħħu? Qalilhom, araw li ma titqarqux, għax għad jiġu ħafna f'ismi u jgħidu jiena hu, u iż-żmien wasal. Tmorrux warahom. Meta tisimgħu min jitkellem fuq gwerer u taqlib fil-pajjiżi, tinħasdux, għax jeħtieġ li l-ewwel jiġri dan, iżda tmiem ma jasalx minnu fih. Imbagħad qalilhom, għad iqum ġens kontra ġens u saltna kontra saltna. L-art titeżżeż bil-kbir. F'ħafna bnadi jkun hemm il-ġuħ u l-mart li jittieħed. U fis-sema jidhru ħwejjeġ tal-biża' u sinjali tal-għaġeb. Imma qabel dan kollu, jixħtu idejhom fuqkom u jippersegwitawkom. Jagħtukom f'idejn il-mexxejja tas-sinagogi u jitfawkom il-ħabs. U jeħdukom quddiem slaten u gvernaturi minħabba f'ismi. Dan ikun jiswilkom biex tistgħu tagħtu xhieda. U żommu sewwa f'moħħkom, toqgħodux taħsbu minn qabel kif se tiddefendu ruħkom, għax jien nagħtikom kliem u għerf li kull min ikun kontra tagħkom ma jkunx jista' jaqaflu jew imerjeh. U jitradukom saħansitra l-ġenituri tagħkom, uħudkom u qrabatkom u ħbiebkom. U lil xi wħud minnkom joqtluhom. U kulħadd isir jobodkom minħabba f'ismi. Imma xara waħda minn raskom ma tintilifx. Jekk tibqgħu sħaħ sal-aħħar, issalvaw ħajjitkom. Il-kelma tal-mulej. Din is-silta mill-Vanġelu ta' San Luqa hija waħda mill-aħħar mumenti ta' Ġesu qabel jasal għall-ġimgħa l-kbira. Huwa wkoll diskors li jitkellem dwar it-tmiem imma jitkellem ukoll dwar il-konflitti fl-umanità. Donnu Ġesu jaqadhom it-tnejn li huma. Donnu qed jgħid minħabba l-kefrija tal-bnedmin u dnub fil-qalb tal-bniedem, il-konflitti jsiru parti integrali mill-istorja tagħna. Ix-xhieda tagħna l-insara li mhux dejjem kienet ta' min ifaħħarha għandha bżonn tkun ta' dawk li jġibu l-paċi. Il-mulej imma jitlob għażla li għandha prezz għoli. U jafżana li meta nażluh mhux bil-fors se jkollna l-ftaħir, l-approvazzjoni ta' din id-dinja. Immillem jitkellem dwar persekuzzjoni, ħabs, assassinju. U din il-ħaġa narawha wkoll fl-istorja tal-umanità. Kemm persuni skomdi li aħna nsejħu il-profeti tal-ġustizzja, il-profeti tal-imħabba, ġew eliminati għax kienu vuċi skomda, xewka fdar l-egoizmu tagħna l-bnedmin. Wara kollox u stess il-mulej stess
jgħaddi minn din il-prova. U stess huwa vittma innoċenti ta' proċess inġust, ta' akkużi kalunjużi, ta' kundanna infami. Għax m'hemm xejn li l-mulejja f'żana u jitlobna li hu ma jgħaddix minnu hu. Bħalma jafżana jwedna li aħna jekk nażlu s-sewwa ma nintilfux. Aħna u nselmu lill-eluf biex ngħidx miljuni fl-istorja tal-umanità ta' persuni li intbagħtu għal-qatla mid-deċiżjonijiet ta' min kellu l-poter, ta' min użhom bħala parti minn logħba, imma logħba kiefra li toħloq orfni, romol u ħerba. Kull meta ikolli ċans inżur wieħed miċ-ċimiterji għandna wkoll f'pajjiżna tal-vittmi tal-gwerer u ninnota l-età ċkejkna żagħżugħa ta' ħafna mis-soldati mitfun hemmhekk. Nistaqsi lili nnifsi, imma dawn għaliex iċċaħdu miż-żożija tagħhom, mill-ħolm tagħhom, mit-tagħmiet tagħhom, mit-tħaddina tal-maħbubin tagħhom. Iċċaħdu mill-potenzjal li jkunu ġenituri, nanniet u bużnanniet. U aħna li qegħdin gawdu ħajjitna istituzzjonijiet demokratiċi, il-ħajja, nibqgħu midjunin lejn dan is-sagrifiċċju. U nitolbu l-grazzja minn Alla li dan is-sagrifiċċju l-umanità ma tibqax titolbu mill-ġenerazzjonijiet żagħżugħa tagħha bħalma għada tagħmel sal-lum. Impressjonawni x-xeni li għalija kienu taqsim il-qalb ta' żgħażagħ f'pajjiż kbir li m'hemmx għalfejn semmih, li kienu qegħdin jipprotestaw kontra l-gwerra u ttieħdu bil-fors għall-lieva. Ir-risposta ta' min għandu l-poter dittatorjali kienet inti trid il-paċi, nibatek għall-qatla. U dan illum aħna qegħdin hawnhekk illum. Il-pajjiż tagħna li benefika mis-sagrifiċċju ta' ħafna huwa midjun lejn is-sewwa u l-ġustizzja. U bħalma għedt drabi oħra, id-newtralità ġusta tagħna qatt ma tista' tkun kompliċità mal-inġustizzja, mal-arroganza u mal-ħerba tal-gwerra. Dik mhux newtralità, dik hija kompliċità. Il-mulej dawwal lil min għandu r-responsabilità jieħu d-deċiżjonijiet biex id-deċiżjonijiet tagħna ikunu tassew ta' ġieħ għal min vittma innoċenti tar-rieda tal-politiċi ħalla ħajtu. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħu fis-sliem. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh
U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-salbna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben, li hu meqjum mweġġa' fl-imkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem b'fom il-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar ma'mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti eżis, Alla u s-sit tal-istorja tal-bnedmin. Ejjew induru leh fit-talb biex iweżinna fin-nuqqas ta' ħila tagħna, aħna u intennu ejja mulej u wibqa' magħna. Ejja mulej u wibqa' magħna. Għall-Knisja biex tkun sinjal dejjem jiddi tat-tama fil-qawmien għall-ħajja nitolbu. Ejja mulej u wibqa' magħna. Għall-ħaddiema biex iwettqu dmirhom bl-onestà u għal min iħaddem biex iħares id-drittijiet tagħhom nitolbu. Ejja mulej u wibqa' magħna. Għal ħutna li waslu fit-tmiem ħajjithom biex iħejju ruhom bil-fidi ħalli jiltaqgħu miegħek imħallef ħanin nitolbu. Ejja mulej u wibqa' magħna. Għalina biex fil-waqt li nxandru l-mewt u l-qawmin tiegħu għall-ħajja nistennewk sa ma tiġi fil-glorja nitolbu. Ejja mulej u wibqa' magħna. Nitolbuk mulej għall-vittmi kollha tal-gwerer kollha biex int tħares lihom biħnina, tħella lina u lilhom tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Ejja mulej u wibqa' magħna. U Alla int il-bidu u t-tmiem ta' kollox, ħares lejna li għaddejjin mis-sabiħ u l-ikra tal-ħajja biex fil-waqt li naħdmu u ngħixu l-mument preżenti indawru ħarsitna lejn it-tama li hemm tistennina fil-miġġa glorjuża ta' ibnek il-waħdini fl-aħħar ta' żminijiet bi Kristu Sidna. Frota din la
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqalmu lejn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Għatina mulej l-sagrifiċċju li sejrin nofru lill-kobor tiegħek. Jaqlanna l-grazzja li nkunu fidili lejk u jiksbinna l-frott tal-ena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħal il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U bit-twelid tiegħu bħala bniedem ġeddet il-bniedem il-qadim. Bil-mewt tiegħu ħassar id-dnubiet tagħna. U wara li bil-qawmin tiegħu daħħalna fil-ħajja ta' dejjem, bitluħ tiegħu fil-lemin tiegħek missier fetħilna l-bibien tas-sema. Għalhekk flimkien mal-anġlu l-qaddisin kollha, intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis tas-sew int mulej inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħal kalċi reġerat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Salvatur,
Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex nagħduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna b'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U qed taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali l-vittmi kollha tal-gwerra. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu, kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja, għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu, kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna palma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li intrid fiha int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenni dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Nitolbu. Ħadna mulej id-don tas-sagrament imqaddis, bl-umilta kollha nitolbu biex dan is-sagrifiċċju li jibne kordnanna namluħ b'tifkira tiegħu ikun jiswilna biex nikbru fl-imħabba bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Sa f'jum it-tifkira, infakrukom li nhar il-Ħadd 20 ta' Novembru fis-solennità ta' Kristu Re, l-Arċisqof se jmexxi t-talba tal-Asar u l-barka sakramentali fil-Konkatedral ta' San Ġwan fil-5 ta' filgħaxija. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-ħadd tajjeb.